Iż-żagħżugħa minn Ħalluqa Nicolette Aquilina ir-rebbieħa tal-Premju Żagħżugħa tas-sena 2019 ingħatat dan l-unur waqt ċeremonja organizzata mill-Moviment Kerigma fil-Knisja tad-Dominikani fir-Rabat. Dan l-unur jingħata kull sena b'ġieħ il-mibki Rudolf Saliba, l-ewwel President tal-Moviment Kerigma. Aquilina ntgħażlet minn fost 4 nominati oħra li kienu Jean-Claude Borge mill-Imsida, Nathan Borge mis-Siġġiewi, Amy Ketkuti mill-Isla u Martina Livori minn Bormla. Waqt iċ-ċeremonja tal-għoti tal-premju li saret il-ġimgħa flaxija, Nicolette kienet deskritta bħala mudell eżemplari u pilastru għall-komunità. Dan minħabba l-attenzjoni individwali li tagħti lil kull membru taċ-ċentru taż-żgħażagħ f'Ħalluqa, tant li tmur lil minn triqitha sabiex tgħinhom f'problemi personali. Iż-żagħżugħa ta' 23 sena, gradwata mill-Università u membru tal-Kunsill Pastorali Parrokkjali u tas-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni wkoll, f'dawn l-aħħar 9 snin kienet ta' esplorazzjoni u għajnuna kbira għal żgħażagħ oħra li jattendu iċ-ċentru taż-żgħażagħ f'Ħalluqa. Bil-ħeġġa u ħidmieta mill-2016 l-hawn Aquilina rnexxielha tirreplika b'10 darbiet in-numru tal-membri taċ-ċentru għal 40. F'dawn l-aħħar sentejn, Nicolette Aquilina serviet ta' chairperson taċ-ċentru u bl-organizzazzjoni u l-koordinament tagħha ta' bosta attivitajiet u laqgħat edukattivi, soċjali u spiritwali bl-inklużjoni tal-ġenituri, volontiera u anzjani luqin. Iċ-ċentru kiber spiritwalment u soċjalment. Fl-istess żmien, il-binja taċ-ċentru li għaddejja minn rinnovazzjoni fondi Ewropej biex isir aktar aċċessibbli u moderna għal-ħtiġijiet tal-lum ġiet offruta lil għaqdiet oħra ħalluqin li m'għandhomx fejn jiltaqgħu. Il-President ta' Malta George Vella li ppreżenta dan l-onur feraħ lil Moviment Kerigma għall-organizzazzjoni u saħaq li l-premju jesponi l-ħidma volontarja ta' tant żgħażagħ f'organizzazzjonijiet li jramu valuri kbar biex isiru ċittadini responsabbli għall-pajjiż. Dan minkejja l-isfidi kbar biex joffru ħinhom b'enerġija u dedikazzjoni waqt li jaħdmu u jistudjaw. Fost dawn il-volontiera żgħażagħ bħal carers u infermiera li jagħtu qalbhom lill-pazjenti tagħhom b'tant dedikazzjoni u mħabba li lil minn ħafna dak mistenni minnhom.